Kif aħna? Veru li l-ħolm għandu xi tifsira u jista' jbassar il-futur? Kulħadd joħlom. Mela, ħanibdew billi nisimgħu storja qasira. Persuna qrib ħafna tiegħi kellu dar imdaqsa li fiha kien joqgħod martu u żewġ uliedu ġuvni u tfajla. It-tnejn kellhom il-kamra lihom. Dan ir-raġel qiegħdu ħisemen seħħlu Guido. Kellu appartament żgħir taħt id-dar li kien jikrih lil xi studenti barranin. Darba bil-lejl Guido kellu ħolma u ħolom li kienu qegħdin jixterdu nirien fil-kamra tat-tifel. Din il-ħolma tant kienet qawwija u impressjonanti li għajmitu u daħlitlu d-dubji. Mar malajr lejn il-kamra tat-tifel biex jiċċekkja kienx hemm xi ħruq imma sabt it-tifel fl-isbaħ raqda bla problemi ta' xejn. Iċċekkja l-kamra tat-tifla u ma sab xejn anqas. Allura mar lura fil-frix u raqat moħħu mistrieħ. Imma meta qam filgħodu sar jaf li fl-appartament isfel l-istudenti kellhom nar żgħir xejn serju kienu ħallew il-kutra qrib xi ħiter tal-petrolju bdiet taqbad mal-art fewa. Imma Guido beda jaħseb fuq dik il-ħolma. Tajt kellu xi taħbira li qed ikun hemm xi ħruq fid-dar tiegħu jew kienet kombinazzjoni. Tgħid dik il-ħolma kienet waslittu xi messaġġ telepatiku. Qatt ma nistgħu nkunu nafu biċ-ċert x'ġara, imma jien naħseb li r-rieħa ta' ħruq wasal f'imnieħer Guido u x-sens tax-xam waqt li kien rieqed sawru ħolma madwarhom. Wara kollox kien hemm il-petrolju u l-kutra jaqbdu dawn ħallu rieħa mhux ħażin. Ovvjament l-ewwel ma ġah f'moħħu kien dak li huwa qrib tiegħu u l-ħolma sawret ġrajja ta' twissija madwar it-tifel tiegħu. Waqt li rqat il-moħħ ma jorqodx u lanqas is-sensi avolja ikun hemm rilassament qawwi, il-moħħ anke meta ma nkunux konxi kapaċi jinseċ ġrajiet elaborati li kultant jiskantawk bir-realizmu tagħhom. Skont studju intensiv li sar u li kien preżentat lill-Akkademja Amerikana tal-Otorinolarinġoloġija tal-ENT ġifieri, dak li x-xogħol waqt ikun rieqed jista' jinfluwenza l-ħolm. Riċerkaturi Ġermaniżi użaw irwejħ qawwijin bħal ta' bajkinten kontra r-rieħa ta' fjuri fuqu biex jistimulaw lil pazjenti waqt l-irqad. Meta qajmu lis-suġġetti sabu li l-irwejjaħ jintnu ħolqu ħolm negattiv ħafna u dawk li xammew raħat fuq kellhom ħolm sabiħ. Jista' jkun li ma niftakrux dak li noħolmu imma l-esperti jgħidu li kull lejl noħolmu bejn 3 u 6 darbiet. Jaħsbu li kull ħolma ddum bejn 5 sa 20 minuta. Dan jiċċekkjaw ħabba rapid eye movements. Sakemm inqumu ninsew 95% minnhom. Il-ħolm mhux biss subżonjus imma neċessarju. Il-ħolm jista' jgħinna nitalmu u nsaħħu l-memorji fit-tul u skont l-esperti jimmoderawlna l-burdati tagħna. Aktar ukoll li xi drabi nsolvu problemi li nkunu qed narblu qabel norqdu waqt li nkunu qed noħolmu. Għaliex noħolmu tibqa' waħda mill-akbar misterji tal-imġiba tal-bniedem. Diffiċli biex nistudjaw bir-raqax, m'hemm l-ebda mod kif nirrekordjaw il-ħolm. L-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu li nikbu mal-ewwel ħolma mal-inqumu eżatt kif inqumu mill-bqija wara ftit tintesa'. U dan japplika biss għall-aħħar ħolma l-oħrajn ninsew mal-kollox. Min-naħa l-oħra, il-ħolm jista' jservi biex jiffiltra u jisbarazza l-memorji u jagħżel dak li hemm bżonn niftakru u dak li mhux daqshekk importanti li nsew. Għalhekk jgħaddu ħafna ħsibijiet li jsawru stejjer differenti, ma jfissirx li l-ħolm mhux marbut mal-problemi li kultant ikollna. Student pereżempju li sejra l-eżami jkollu ftit ta' attenzjoni mhux ħażin, għalhekk fil-lili ta' qabel jista' jkun li joħlom dak l-eżami. L-istess nistgħu ngħidu għal sitwazzjonijiet stressanti oħra. Dawn jistgħu jistimulaw ħolm marbut magħhom, jew li forsi jistgħu jkunu wkoll xi ftit simboliċi. Imma ma jfissirx li dawn se jbassru se jiġri, jew li l-ħolm jista' jkollu xi tifsira importanti. Minkejja dan aħna l-bnedmin minn għalina ċ-ċentru ta' kollox. Konna naħsbu li anke x-xemx iddur madwarna, għalhekk konna naħsbu li l-ħolm għandu xi tifsira li sservi lilna. Infatti, f'kull mitoloġija nsibu ġrajiet tal-ħolm li kellhom xi importanza sinifikanti. Kulħadd jaf bl-istorja ta' Giuseppe mibjuħ minn Ħutu fil-Ġenesi, kif dan kien joħlom u jinterpreta l-ħolm u kif l-aħħar net fisser il-ħolm tal-farawni li kienu se jaslu 7 snin ta' ġid u 7 snin ta' aks.
Fil-ktib ta' Daniel, il-profeta wkoll nifsu fisser il-ħolm tal-re ta' Nebukadnezzar. Il-mara ta' Giulio Cesari, skont id-dram poetiku ta' Shakespeare, ikolla ħolma li ssir realtà. Imma raġel tagħha jażel li jinjora u jispiċċa jinqatel b'diversi daqqiet stalletti waqt li kien qed jindirizza s-Senat. Aktar qrib tagħna, il-psikoanalista kbir Sigmund Freud kien jaħseb li l-ħolm kellu ħafna simbolizmu marbut mal-mod kif nimbuttaw lura x-xewqat u l-biżgħat tagħna, speċjalment dawk ta' waqt it-tfulija. Il-biċċa kbira tal-ħolm, skont Freud, kienu marbutin mas-sess u l-mewt. Biex joħroġ it-tifsira tal-ħolma, Freud kien juża s-sistema ta' assoċjazzjoni. Jitlob lil pazjenti semmi xi ħaġa mingħajr biża' kull ma jiġi f'moħħu. Kull ma jiġi f'moħħu marbut mal-ħolma. Kull kelma u frażi jipprova jinterpreta. Kollega ieħor ta' Freud kien Carl Jung li ta' importanza kbira lil ħolm fil-psikoanalisi tiegħu. Għalih, il-ħolma tirrappreżenta ritratt tagħna nfusna b'mod simboliku ta' dak li qed jiġri fis-subkonxju. Il-ħolma hija l-lingwa tas-subkonxju skont Jung. Alfred Adler, psikoanalista ieħor, għalih il-ħolm kien ta' importanza. Minkejja li Freud, Jung u Adler kienu bravi ħafna, ħassiba profondi u ħarġu ħafna teoriji interessanti, illum sfortunatament ħafna minnhom ma għandhom valur xjentifiku u psikoloġiku. Madankollu Freud witta triq għall-istudju ta' subkonxju, dik il-parti tal-moħħ li tħaddem l-affarijiet waħedha li ma titfaċċax fil-wiċċ ta' ħsibiet tagħna. Għadek issib ħafna kotba li jippruvaw jinterpretaw il-ħolm u jgħidulek li fjura tfisser hekk u tuffieħa tfisser mod ieħor u jekk tkun qed ittir tfisser mod ieħor. Dawn kollha huma ħmerijiet ħadd ma jista' jagħti tifsira tal-biċċa kbira tal-ħolma. La nafu issa u aktarx qatt mhu se nkunu nafu għax il-ħolm mhux bil-fors li jfisser l li jagħmel sens. Barra minn hekk, aħna ma niftakrux il-ħolm kollu, allura diffiċli biex ninterpretaw il-ħolm. Jekk ikolkom xi mistoqsijiet jew kummenti, tistgħu tikkuntattjawni fuq l-email xettiku@gmail.com. Nispera li sibtu dawn l-ideat interessanti u li jgħinukom tħarsu lejn ħajja blenti aktar xettika, blenti aktar kritika. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, ciao ciao.